Ozempic tajba għalija. F'dal video ħan diskutu għal min tista' tkun tajba l-Ozempic, għal min mhijiex tajba l-Ozempic u naturalment x'nistgħu nagħmlu magħha jew minn floka u dawn l-affarijiet kollha. Il-video ta' darba l-oħra qajjem ħafna interess ukoll, ħanpoġġi l-link tiegħu taħt biex jekk għadek ma rajtx il-video l-ewwel wieħed li għamilna dwar l-Ozempic kun tista' tara lilu forsi anke qabel ma tara dan il-video. L-ewwel qed jiena Matteus Grasso, coach u xjentista tal-exercise minn New Better Life. U l-Ozempic għal min qatt ma sema biha jew ma jafx eżatt x'tagħmel u x'ma tagħmilx, taħdem l-aktar fuq kemm aħna nikkontrollaw kemm ikollna ġuħ u kemm l-ikel li niklu jimlina. Allura, għal dawk in-nies illi għandhom problema, illi meta jibdew jiklu, qishom jibqgħu dejjem bil-ġuħ, dejjem jibqgħu bl-aptit, allura konsegwenza tek jibqgħu jiklu, di l-Ozempic tista' tkun ta' għajnuna. Imma fuq pariri ta' mediċini dejjem ħu pariri minn it-tabib tiegħek l-ewwel qabel kollox, għax fost l-oħrajn jista' jkun li inti tieħu mediċini oħrajn illi ma jgħinux jekk inti tieħu magħhom anke l-Ozempic. Jiġifieri dik l-ewwel qabel kollox f'każ ta' mediċini u kundizzjonijiet dejjem l-ewwel tkellem mat-tabib tiegħek. Issa, mela jekk jiena naf illi jiena diġà ma nikolx ħafna sa fejn naf jien, jew inkella ċert fuqha, għax forsi anke għandi pjanta l-ikel li għamlitu li nutritionist jew idealment dietitian. Mela din l-Ozempic jessax mhux ħatejni, għax jiena naf illi l-akbar issue li għandi, jew l-unika issue li għandi, hija li jiena ma niċċaqlaqx biżejjed. Mela hemm din qisha siso, tajjeb, bħalissa bil-Malti mhux tiġini l-kelma. Mhux żurżieqa, insejt xejdula, tajjeb, imma fibni. Illi aħna li rridu naraw illi qed nibbalanċjaw kemm aħna qegħdin niklu dak li ngħidulhom calories in bl-Ingliż ma kemm naħarqu calories out. Mela jiena diġà naf illi mhux qed nikol ħafna, naf probabbilment illi l-ixju qiegħda illi allura minix qed naħraq ħafna il-calories out, minix qed nagħmel biżejjed eżerċizzju u movimenti biex nuża il-kaloriji tiegħi. Allura f'dak il-każ l-Ozempic mhux ħatejni żgur. Fil-video ieħor biex nagħmel sameri ħafifa semmejna illi hemm ċertu ikel imbagħad illi wkoll jgħinna ħafna biex nintlew ħafna iktar malajr u niklu inqas għax ħankunu aktar full, bħal pereżempju ħafna tipi ta' proteini bħal laħam aħmar, laħam abjad, ħut, bajt, tajjeb u nistgħu nibqgħu sejrin Greek yogurt, anyway. Ħansemmi llum ukoll allura affarijiet oħrajn illi jistgħu jkunu jew alternattiva għall-Ozempic għal min forsi u ma tieħx tort jiddejja ibabas b'affarijiet ta' mediċina. U li fl-istess ħin daw jekk ħanidraw nagħmluhom ħajkun ħafna iktar ideali għax l-Ozempic bħal kollox meta mbagħad ħatwaqqafha jista' jkun li jkun hemm perjodu żgħir ieħor fejn ħadd tkompli tgawdi minn xi benefiċċji, però ħafna minnha meta oġġett inwaqfuh jekk nerġgħu immorru lura l-ħajja l-antika, ġifieri pereżempju dak li jkun għamel korsa di l-Ozempic u mbagħad reġa' mara l-ħajja l-antika li beda jiekol ħafna, eċetera, dak il-weight kollu li forsi jkun ħeles minnu, tajjeb, ħajjerġa' jiġi lura. Mela jekk aħna nidraw, jekk aħna niżviluppaw drawiet, forsi anka waqt li qed nużaw l-Ozempic jew inkella qabel ma nesperimentaw bl-Ozempic, daw id-drawiet jistgħu jservuna għal ħafna tul ta' żmien għal uħud minna forsi anke ħajjitna kollha, ġifieri nittama dan il-video ikun il-bidu anke ta' kapitlu ġdid għalik. L-ewwel nett, l-exercise. Mela l-exercise mhux biss ħajjejni għal daw il-calories out li jiena naħraq il-kaloriji, imma jsibu wkoll illi eżerċizzi li huma pjuttost intensivi, moderate to high intensity għajdulhom, kif nagħmlu aħna New Better Life pereżempju. Fejn aħna nagħmlu nofsija kollox ta' exercises illi fihom ħadmu kullum kien, fej fihom mhux ħaqdu ntettku fuq il-mobile jew imparlaw, nitkellmu naqra qabel u wara ta' iwa, ma mhux waqt. Ikonna l-mużika għaddejja, l-air conditioning, il-fannijiet biex it-temperatura neħdu kosbija u jkun hemm anke l-motivazzjoni tal-coaches biex kemm jista' jkun nagħtu l-almu tagħna waqt dik in-nofsija. U jsibu li daw l-exercises kif nagħmlu aħna u pressa poco it-tul tal-ħin kif nagħmlu aħna li tkun nofsija sura ta' nies tajjeb illi nissuġġerixxu illi ssir darbtej fil-ġimgħa min jista' iktar għaliex le fil-fatt il-maġġoranza tal-membri jattendu bejn darbtej u 4 darbit fil-ġimgħa. Grazzi għal di l-intensità u anka t-tul tal-ħin li jkun pjuttost qasir, isibu li anka wara training ikollna nqas aptit. Tajjeb, jiġifieri ħafna nies jirrapportaw li wara training ma tantx ikollhom aptit jieklu, mela jkollhom effett simili sa ċertu punt kif ikollu anka l-Ozempic. Issa, iktar ma din id-draw nagħmluha, ara kemm il-darba allura frankajna kaloriji żejda minn wara training. U mhux qed ngħidilek xi ħadd eżempju jagħmel it-training tiegħu fis-6:20 ta' filgħodu, jew fis-26 jew fit-8:nofs, għax dawk huma l-ħinijiet li jkollna fil-għodijiet. Ħajjagħmel ġurnata ma jikolx, għax dik tkun idea ħażina. Però ħafna nies jirrapportaw li jisma' kemm naqqast mit-tnaqqir,
kemm naqqast minn pereżempju noqgħod nibqa' niekol biex niżvoga fl-ikel għax jien diġà żvogajt fi training fost l-oħrajn. Mela l-exercise huwa fundamentali. L-irqat, jekk jiena ma norqodx biżejjed, l-għada aktarx jiena ħankun iktar bin-nervi għajjien u hemm ċans kbir illi anka daw is-signals illi jkollna aħna ġifieri ta' kemm għandi aptit ta' kemm intlejt ma jkunux effiċjenti u għal daqstant ħafna nies jirrapportaw illi jiklu iktar jew ħafna iktar meta ma jkunux raqdu sew. Mela importanti nidraw id-drawwa illi norqdu biżejjed. Għax ma jgħodx kemm aħna ndumu fis-sodda imma il-kwalità tar-raqda wkoll tajjeb u għal videos dwar l-irqad għandna ħafna diġà u ħanarġgħu nsemmuhom anke videos oħrajn li għandna anke pjanati ta' kif dil kwalità tar-raqda nagħmluha tassew raqda effettiva anke biex tgħinna għal weight loss u speċjalment biex neħilsu mix-xaħam żejjed. Tajjeb għax aħna rridu illi anke grazzi għall-exercise li qed nagħmlu il-weight illi neħilsu minnu ikun weight li ġej minn xaħam. Għax aħna rridu li il-metabolizmu tagħna, ġifieri kemm ġismi jaħraq kaloriji, inżommu ħoli kemm jista' jkun. Grazzi għall-eżerċizzju, ħanżommu l-muscles li għandna, ħanżidu magħhom, ħanżidu dak li jgħidulu l-muscle tone, u bekk anke l-metabolizmu nkomplu nżiduh mela dal-famuż calories out kemm jiena qed naħraq ikompli jiżdied mhux waqt l-exercise biss, imma anke literalment qisu jkun investiment illi jiena għamilt fija nnifsi għax anke mbagħad fil-ħajja ta' kuljum għax għandi iktar toning awtomatikament biktar toning qed naħraq aktar kaloriji anke waqt li jiena rieqed. Tajjeb dika is-sabiħ tagħha wkoll. Għodda oħrajn illi jaħdmu simili għall-effetti tal-Ozempic. Nistgħu nsemmu il-kafe iswed. Naturalment bil-Malti ħanfottu kollox jekk nagħmlu ħafna zokkor għax imbagħad nżidnilu l-kaloriji, imma l-kafe iswed isibu li jaqtal aptit, jollilna anke ftit it-temperatura tal-ġisem, jgħinna biex naħarqu għal daqstan daqsxejn tal-kaloriji. Simili tiegħu jaħdem anke l-green tea. U importanti ħafna wkoll illi nidraw illi minn minna għandu drawwa jew vizzju illi jkoll daqsxejn mhux ħażin. Kemm tkun idea tajba illi jidra jieħu tazza jew tnejn ilma, pereżempju jew inkella xi zero drink jew xi soft drink tajjeb għax kif tkellimna kemm il-darba id-zero drinks u sugar free drinks huma ħafna aħjar mis-soft drinks normali. Tajjeb. Mela jekk jiena diġà bdejt nintela bil-likwidu, bl-ilma pereżempju, jew inkella forsi tippreferi xi green tea qabel tikol ta' whatever, ħadkompli tnaqqas iċ-ċans illi inti tikol wisq f'dik l-ikla għax diġà bdejt intela bil-likwidi li qed tieħu. Apparti minn hekk,